Tnediet il-Politika Nazzjonali għax-xogħol. Politika li hija msejsa fuq 10 miżuri konkreti kif spjegat mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Fost il-miżuri ewlenin hemm dik fejn dawk li jiddependu bil-benefiċċji soċjali u li jidħlu fid-dinja tax-xogħol anke wara t-tielet sena ser jibqgħu ikollhom inċentivi finanzjarju. Dan jekk jibqgħu jgħixu fuq tħul baxx. Din il-miżura se tapplika wkoll għal dawk li jaqilgħu paga minima u se tkun ikkonċentrata fuq dawk li huma l-aktar fir-riskju ta' faqar, fosthom il-familji bit-tfal. Il-Gvern ser ikun qiegħed iħallas għal-lif kollu tal-maternità għalkemm l-ispiża xorta se tintrefa' mill-privat permezz ta' żieda fil-bolla fuq l-impjegati b'ammont maqbul ma' min iħaddem. M'għandux ikun hemm aktar nies jirreġistraw għal postijiet tax-xogħol li m'hemmx domanda lihom. F'dan il-każ il-persuna tingħata opportunità ta' xogħol simili għal dak li tkun applikat għalih. Se jsir investiment fis-sistema tat-teknoloġija tal-informatika fl-ITC biex tilħaq aktar l-aspirazzjonijiet għal min qed ifittex ix-xogħol kif ukoll għal min iħaddem. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif mistenni wkoll aktar investiment fit-taħriġ tal-ħaddiema, fost oħrajn permezz ta' finanzjament mill-European Social Fund li se jgawdu minnu l-istudenti, nies li għandhom aktar minn 40 sena u nies li ma jaħdmux. Hemm ukoll diversi miżuri maħsuba għal persuni b'diżabilità, filwaqt li miżuri oħra se joffru għajnuna lill-anzjani sabiex ikomplu jaħdmu fl-istess linja tal-istrateġija tal-anzjanità attiva. Il-Gvern ser ikun qed jiddiskuti flimkien mas-settur privat sabiex dawn joffru aktar flessibilità fuq il-post tax-xogħol. Fil-Politika Nazzjonali għax-xogħol hemm inklużi wkoll miżuri għal ħolqien tax-xogħol f'għawdex permezz tal-ftuħ tal-Local Employment Development Unit ikkoordinat mal-ITC. Nemmen li dawn huma miżuri kuraġġjużi, miżuri li jien sodisfatt ħafna li hemm qbil fl-MCS dwar miżuri li m'għandhomx ikunu vittmi ta' politika partiġjali. Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif dawn il-miżuri se jkunu implementati gradwalment u din il-leġislatura u mhumiex ser jibqgħu proposti fuq karta.